Teżisti ħajja wara l-mewt? 100%. Il-ħajja infatti once li tibda ma tiqaf qatt. U l-mewt bħalma ħafna forsi ma jirrealizzawx, il-mewt kull ma biss il-bniedem jinsa dan il-ġisem ta' barra. Bħalma jgħid Pawlu fit-tieni Korintin kemm kapitlu 4 u kapitlu 5 li aħna imlibsin tinda u meta ninżaw minn din it-tinda il-ħajja tkompli. Il-problema jew inkella il-mistoqsija l-iktar hija serja hija fejn tkompli. U dik hija jiddependi mill-għażla tiegħek ta' din il-ħajja jekk tkunx għażilt il-Kristu jew le. Ma nisimgħu ħafna b'dawn near death experiences. Kif tinsab ċert li dak li qed jaraw dawk in-nies huma hija l-ħajja l-oħra u mhux pereżempju fenomenu tal-moħħ li ħafna psikjatri qed isostnu? Infatti anke fil-psikjatrija fix-xjenza ġie provat li dawk li kellhom esperjenzi li dawk li jsejħu NDEs, near death experiences, l-effett fuq ħajjithom ikun b'mod l-aktar drammatiku, drastiku, differenti minn dawk li kollhom jew xi ħolma jew xi apparentament viżjoni. Però dawk li kollhom NDE, a near death experience, ħajjithom drastikament tinbidel kompletament. L-effett fuq ħajjithom hija totalment radikali. U ġifieri iva nemmen li hemm ħajja oħra u nemmen li jeżisti li hemm dik il-ħajja li aħna ma narawx b'daw l-għajnejn għal sekemm jekk il-mulej forsi ma jiftaħx l-għajnejn tagħna biex naraw bil-vista spiritwali bħalma naraw ħafna fl-iskrittura, però ovvjament bħalma hawn l-ispirti ġieli aħna fil-kultura fil-folklor Maltija nsejħula l-erwieħ jew l-ispirti fid-djar. Dik xi ħaġa oħra veru, dawk nemmen li huma spiriti familjari mhumiex nies li jkunu neċessarjament mietu baqgħu magħna, imma la hemm din l-ispirti, da hemm diġà il-ħajja spiritwali, diġà hemm indikazzjoni ċara, mhux indikazzjoni, fatti li hemm ħajja li l-biċċa kbira tan-nies ta' madwar id-dinja huma aljenati għaliha. Jiġifieri bħal hemm il-gravità bħalissa u nemmen li hemm il-gravità xi waħħal mija magħha, però ma noqgħodx naħseb fil-gravità kontinwament fil-ħajja tiegħi. Però hemm qiegħda u l-ħajja spiritwali, il-ħajja wara dan il-ġisem hemm qiegħda, imma ħafna min-nies huma aljenati minnha. U hemmhekk tiġi daqsxejn ta' periklu jekk inti ma tippreparax ruħek minn hawnhekk u tara fil-Kristu bħala s-sid u s-salvatur ta' ħajtek. Imma minn fejn tiġġiba di ċertezza għaliex m'hemmx ċertezza ġifieri. Le ċertezza hemm ħafna, ċertezza hemm ħafna. Number one, apparti li hemm. Alright, ħanibda mill-Bibja. Il-Bibja, alright, forsi hawn min jgħidlek imma dikax mhux kulħadd jemmina l-Bibja, alright. Mela l-Bibja għalkemm li hawn miljuni kbar li jemmnuha u jiena wieħed minnhom, titkellem fuq il-ħajja wara din il-ġisem. Għaliex qed ngħid wara din il-ġisem? Għax once li inti titwieled fid-dinja, m'hemmx li xi darba l-ispirtu tiegħek ħajja qaf jeżisti, once li bdejt m'għandekx terminu. Għasek, tibqa' dejjem. Mela once li inti, sakemm aħna bdna f'din il-ħajja, aħna nakkupaw din it-tinda, din hija tinda, il-biss ġlek għal 30 sena u nżajtu wara 30 sena, il-biss ġlek għal 70-80 sena u wara 80 sena daqshekk, nżajtu, uħriġ minnu. Hekk il-ġisem. Issa, il-ħajja tkompli. Issa l-Skrittura titkellem fuq nies, mhux biss fuq spirti, imma titkellem fuq nies li kienu mejtin u reġgħu ġew lura. Bil-qawwa tal-Alla li Alla jinvadi dak li jgħidulu in-natural biex Alla jagħmel xi ħaġa sopranaturali, iqajjem il-persuna mill-mewt fiżika biex ir-ruħ terġa' tiġi lura. Issa għal dak li kien l-infern li ġi lura ħamilklu pjaċir kbir. Għal dak li kien il-ġenna u dak il-ġenna l-istudju kollu li għamilt jiena kemm anke mill-iskrittura, dawk li daqu l-ġenna meta jiġi lura jgħidulek kemm xtaqt ma ġejt xejn, kemm kien hemm sabiħ, kemm kien hemm ġmiel, laqqas huwa indescribably naqas kemm huwa sabiħ. Allura din hija apparti mill-iskrittura hemm ukoll riċerki xjentifiċi li jipprovaw dak l-iskrittura tgħid. Għalija ovvjament bħala wieħed li jiena Kristjanu nemmen il-Bibja aktar ikomplu jsostnu u jsaħħu dak li hemm diġà miktub. U x'hemm miktub? Li hemm ħajja oħra wara din il-ħajja. Hemm xi siltiet li hemm ħafna siltiet. Infatti pereżempju jekk jiena nsemmilek Luqa 16. Ħafna jafu biha l-istorja ta' Lażru u Laqani li t-tnejn mietu f'Luqa 16 jgħidlek Ġesu u Laqani mhux għax kien għani, imma Laqani mal-infern u Lażru mar fil-post
dak li jgħidulu bl-Ingliż paradise, jon kella bil-Malti ħdan Abram. U dan ġara qabel ma Ġesu mietu l-xosta ġifieri għax dak iż-żmien meta kienu jmutu l-qaddisin tat-Testament il-qadim, ma kinux imorru l-ġenna, kienu jmorru fil-posta stennija. Kien posta tgawdija diġà, jien naf post li m'hemmx dbatija, hemm posta diġà tgawdija u temm il-paċi talla, però għadhom mhumiex il-ġenna per se. Għaliex? Għax kienu għadhom ma ġewx mifdija bid-dem tal-ħoluf Ġesu Kristu u l-ispirtu tagħhom għadu ma kienx imwieled minn ġdid. Issa, però hemmhekk f'dik l-istorja fl-Luqa 16 jgħidlek b'mod ċar li il-persuna li tmut dak li riġetta l-kelma talla li ħafna għandhom Malta maġġoritra fuq il-xkaffa u qatt ma jqrawha. Min jirriġetta l-kelma talla qed jirriġetta l-Kristu għax Ġesu jgħidlek jekk inti tħobbni tżomm il-kelma tiegħi jkun min huwa jisma' l-kelma tiegħi u jwettaqa jiġi mxebbaħ ma dak il-bniedem għaref li bena d-dar tiegħu fuq il-blat. U dak li jismagħha u ma jwettaqix u ma jemminix jiġi mxebbaħ ma dak il-bniedem li huwa iblaħ u bena daru fuq ir-ramel. Issa, hemm ukoll siltiet fil-Bibja fejn nies mietu u reġgħu lura. Jew nkella ħanneħ il-kelma mejtin, il-kelma mejjed, għax il-kelma mejjed la ġejt lura. Allura għandek ħafna question marks. Kien mejjed jew ma kienx mejjed? Kien mejjed fis-sens li ġismu waqaf jaħdem. Waqaf jiffunzjona, ma kien hemmx heartbeat, ma kien hemmx il-puls, ma kien hemmx nifs. U hemm ukoll fatti li ġew konfermati. Per eżempju, fit-tieni Korintin, kapitlu 12, Pawlu jitkellem fejn dan kellu esperjenza, fejn ħareġ minn ġismu ovvjament temporanjament, once li rieħu ħarġet huwa għal dak li qed jara minn naħa ta' din id-dinja, mhux minn naħa tal-ġenna, minn naħa tal-ħajja l-oħra, imma minn din naħa, from this point of view, qed jara l-ġisem mejjed. Li kien inti waqt li Pawlu kien ħdej il-mulej u mort qajjem il-Pawlu kont isibu l da miet. Ġismu mhux ħajrespondik għax inti dak li jagħti l-ħajja huwa r-ruħ, l-ispirtu. Hekk tgħidilna f'Ġenesi kapitlu 2 vers 7 li Alla nefaħ fil-bniedem u taħ spirtu taħ ruħ. Issa, Pawlu jiġi lura u jgħidilna li jura l-ġenna. Ra affarijiet indescrivibbli. Għallajna affarijiet li għajnejna qatt ma raw u wednejna qatt ma semgħu. U huma lesti għal dawk kollha li jarfu l-Ġesu sidhom bħala situ l-Salvatur tagħhom. Però wkoll naf, pereżempju, hemm storja ta' pastor li dan miet u wara 3 ijiem reġa' ġie lura fl-Afrika. Il-video jismu jistgħu jfittxuh anke fuq l-internet jgħidulu Raised from the Dead. Dan kien pastor miet f'aċċident tal-karozza, però sfortunatament avolja kien pastor kellu xi jgħid mal-mara tiegħu u l-mara tiegħu ġiet biex tirrikonċilja u kien baqalu r-rabja f'qalbu u ma ħafirx. U hemmhekk hemm ħafna pariklu. Għax iskrittura tgħidilna jekk inti ma taħfirx nubiet il-ħadd ieħor laqqas Alla ma jseħħ lilek. Allura dan waqt li kellu car accident, ruħu ħarġet. U l-anġlu tal-mulej għax aħna meta mmut ikunna l-anġli, anke fil-ħajja l-anġli, ħadu jara l-infern. U qallu, nsejx kien jismu, però qallu li kieku l-ktib tal-ħajja tiegħek tingħalaq illum inti kont tispiċċa l-infern. Qallu kif jista' jkun? Qallu jiena pastor, nipritka l-Vanġelu, nemmem f'Ġesu Kristu. Qallu tiftakar inti waqt li kont fl-ambulanza bdejt titlob il-mulej jaħfillek u qallu inti kif tista' titlob il-mulej jaħfillek meta laqqas inti stess ma ħfirt. Qallu inti taf x'tgħid l-iskrittura, skont ma tiżra taħsad. Mela Alla ma jistax jaħfillek għax inti taf li anke fit-talba tal-missierna aħna ngħidu aħfir li d-nubieti bħalma jien naħfer lil ħadd ieħor u dik hemmhekk hija xi ħaġa serja. Insomma mbagħad l-anġu kollu reħ il-ġenna u taħ opportunità jerġa' jiġi lura fil-ħajja. Il-mara tiegħu kienet qed tagħmel pass ta' ġgant fil-fidi. Kien hemm meeting ta' wieħed evangelist famużissimu mad-dinja li Alla jużah fil-mirakli u fl-ġubijiet li anke darba ġie Malta jismu Reinhard Bonnke. U fil-meeting tiegħu di qalet jiena rid nieħu l-raġel tiegħi mejjed il-korps tiegħu ġismu fil-meeting tiegħu. U ovvjament meta rawha ġejja bil-korps bit-tabut kulħadd tifrikja, allura daħluh fil-knisja fejn kien fuq wara u poġġewh taħt il-basement. U bdew jitolbu fuqu. Waqt li kien mejjed, waqt li kien mejjed, U beda jirikkontalhom x'ġara ma ġaralhomx. Issa da, mhux tal-li kien mejjed, tal-li kien ilu 3 ijiem fil-kesħa friżat. U kien diġà mbalmat biex ma jintinx. Daw affarijiet ma jiġrux ta' kuljum veru, imma jiġru. Fid-dinja hawn ħafna nies ta' xhieda
għal min veru jfittex li veru mietu u veru reġgħu lura. Ma għalfej taħseb allura li n-nies jerġgħu juru? Għalfej taħseb li n-nies jerġgħu jiġu lura? Forsi xi messaġġ minn Alla lina? Infatti, jekk qed insemmi fuq dan il-pastor partikolari, dan il-mulej qallu ħanerġa' nibatek għal din il-ġenerazzjoni biex tagħtihom messaġġ li hemm veru ġenna u hemm veru infern. Infatti għalhekk ġi. Għaw min ġi lura għax ukoll jirrakkontaw li ma kienx għadu ħinhom li jmorru, pereżempju jmorru b'accident, jew morru b'xi naf xi ħadd qatulhom. U dak ma kienx il-pjan Alla li jmutu dakinhar, allura jista' jkun li reġgħu ġew lura. Però xi ħaġa interessanti li fl-istudju kollha li kont għamilt jiena s'issa, kollha sew jekk kienu Kristjani jemnu fi Kristu u anka jekk le, anke jekk kienu reliġjoni oħra, dawk li raw id-dawl dejjem ma' Kristu ntaqgħu. Qatt ma ntaqgħu b'kull rispett ma' Budda jew Muhammad, dejjem ma' Ġesu Kristu ntaqgħu. Dik għalija hija sostanza kbira ta' konferma li verament l-Iskrittura dak li tgħid li hija Ġesu jgħidilna jien triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmonti l-missieri jekk mhux permezz tiegħi. U Ġesu jgħidilna fil-Ġwanni kapitlu 11 vers 25 jgħidilna jien il-ħajja u jien il-qawmin kull min jemmen fija, anke jekk imut fiżikament jibqa' ħaj, jgħix għal dejjem. U min jibqa' ħaj ma jemmenx fija huwa diġà mejjed. Jiġifieri l-kelma mewt essax fil-Bibja ma tfissirx li inti tieqaf teżisti. Il-kelma mewt biblikament, teoloġikament ma tfissirx li inti tieqaf teżisti. Il-kelma mewt għal bniedem fil-Bibja tfisser separazzjoni li inti s-spiritu tiegħek jissepara minn ġismek. U l-mewt ukoll tfisser li l-bniedem li huwa mejjed spiritwalment huwa separat mill-ħajja tal-Alla. Għalhekk Ġesu jgħidilna jiena ġejt intikom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Kull min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem, kull min ma jemmenx fija għandu spiritwalment mejjed. Imma inti qed titkellem fuq affarijiet li ma tistax tippruvhom, ġifieri li qed ngħid għaliex ma taħsibx li l-bniedem allura dak kollu li ma jistax jispjegah xjentifikament imur mill-ewwel fuq il-mistiku fuq ir-reliġjuż. Ġifieri da inti ma jgħaddilekx minn moħħok li esperjenza personali. Ma jgħaddilekx minn moħħok li da jista' da kollu li qed tgħid inti ma jeżistix imma hija biss xi ħaġa li tiġri fil-moħħ. Ma nistax, ħanilek xi ħaġa. Fl-istudji, anke fl-istudji xjentifiki, għamlu studju l-Amerika fej ħanaraw kux da forsi xi ħaġa fil-moħħ, jekk xi żbilanċ jinnaf fil-moħħ, fil-likwidu dal-moħħ, whatever. U pereżempju, għamluhom f'dal-isptar. U fuq il-bejt, pereżempju, għamlu sinjal, għamlu xi sign. Ciao, welcome, God bless you, how are you? U l-pazjenti li mietu, ovvjament, ma kinux jafu xemm miktub fuq il-bejt. Xi ħaġa interessantissima, meta ħarġu ir-ruħ, u jekk ikunu sejr l-mulej dejjem titla' l-fuq, xi ħaġa interessanti din interessanti anke biblikament meta bniedem ikun ta' Kristu u jissalva jitla' l-fuq, meta bniedem ikun indannat ir-ruħ tiegħu jiġbut l-isfel. Issa, dawk li raw id-dawl jgħidu li kollha ħarġu mill-bejt u meta reġgħu ġew lura jgħidu taf kien hemm xi ħaġa stramba fuq il-bejt kien hemm das-sinjal, xi jrid jgħid. Kif jafu bih das-sinjal fuq il-bejt? Ir-ruħ, fir-ruħ rawa, għax aħna ruħ. Jiena minix ġisem, ġismi huwa biss fejn ngħix temporanjament. Jiena ruħ, il-persuna tiegħi, il-persuna ta' Brian, kull persuna għattexet fid-dinja, minn aħna spiritwalment. Issa, jiena darba kell esperjenza interessantissima. Xi 10 snin ilu jiena kont Malta hawnhekk qed nippritka ġa fellowship u wara kien il-ħadd fil-ħodu wara il-ħadd kmieni wara nofsinhar, l-ewwel ippritkajt fil-ħodu, u mbagħad il-ħadd wara nofsinhar il-fellowship il-komunità tagħna kollha fejn kont qed nippritka kellna barbecue għandar ta' waħda oħtna fi Kristu u l-familja tagħha. U kien hemm xi nies mill-Afrika aħwa fi Kristu mill-Afrika u kien hemm wieħed minnhom li ovvjament bħal kulħadd inkluż bħali kollha blejna żaqna sewwa bl-ikel bil-barbecue. Però naf li da ma kienx jaf jom u niżel fil-pool u beda jilab ma' tfal kien is-sajf u beda jilab u jiċċeċċa ma' tfal u f'daqqa waħda ġie ħsieb f'moħħu qal ħanipprova naqsam il-pool. Issa da ma kienx jaf jom u plas kien diġà mimli bl-ikel. Xi ħaġa li ma tantx hija rakkomandabbli. Issa, f'daqqa waħda jibda jereq. U tfal l-ewwel jibdu jaħsbu li tiċċajta. U mbagħad jereq ġismu jinżel f'qiegħ il-pool kulħadd jippanikja.
l-irġiel jaqbżu, żewġ irġiel jaqbżu, jozzu fil-pool u jtellaw ġisem mejjet fuq il-konkrit. U da jiswed ngħidu s-sadda 4 minuti, 5 minuti. Kulħadd jippanikja jipprovaw dawruh qalbuh, jipprovaw iċċekkjawlu l-pols, iċċekkjajtu l-pols, nifs ma kellux. U niftakar dakinhar xi ħaġa tal-għaġeb li qatt ma ġrat li qabel bħala u laqqas għadna qatt ġrat li minn dakinhar. Però qisu kollox madwari, qisu slow ġi slow motion, qisu bħal xi film, kollox ġi slow motion u jiena qisu il-main actor dak il-ħin. U ħassejt qisi dexa hekk tal-preżenza tal-mulej ġiet fuqi. U mort imxejn lejn dan il-ġisem li jidher mejjed, poġġejt idi fuq qalbu, tajtu resuscitation biex jerġa' biex kien għandu xi ilma ineħħieħ u eġralu u kif poġġejt idejja inħoss xi ħadd qisu jpoġġi idejh fuq tiegħi. U nikkmanda ngħid hekk dal-kliem ngħid. F'isem Ġesu Kristu nikkmanda l-ispirtu tiegħek jerġa' jiġi lura. U nieħu awtorità u nkisser il-spirtu tal-mewt minn fuqek. Laqqa waħda da, minn dut mal-art, totalment mitluf, jiġi u jibda hekk, paniku kbir. In the meantime, għax għadda l-ħin, ġiet ambulanza ġabruħhom mal-isptar. L-għada mort naraħ mal-pastor tiegħu u għalli dal-kliem. Għalli pastor jiena kont mejjed. Għalli meta kulħadd beda jipprova jitlob fuqi u jipprovaw jqajmuni mill-mewt, jiena l-ispirtu tiegħi kienet diġà ħareġ u kont qed nara kollox minn fuq. Però dak kollox jiġri fi split of a second. Daqqa waħda qalli nħoss ruħi nibda tinġibed bħal vakum kbir l-isfel fid-dlamijiet ċappa u bdejt nibża. U daqqa waħda waqt li niżel f'dan il-speed trement qalli dal-kliem, qalli nisma' leħen jgħid f'isem Ġesu Kristu ejja lura. U ġi lura f'ġismu. Qalli passerina kont se l-infern. Għalli jina s-sajjen suppost tal-mulej għalli. Għalli jimma kontet nejx fil-dnub, għax kontet nejx fil-fornikazzjoni, fil-sess barra mizwiċ. Għalli l-mulej ħenna lija. Illum il-ġurnata dar-raġa la duħaj grazzi mulej u għet jieċ għal-mulej. Dawnu maffar veri. Ma nistax ikun kombinazzjoni ma tkun hemm waħda, tnejn, tlieta b'kombinazzjoni, ma mhux għandek eluf ta' stejjer, ma jistax ikun kombinazzjonijiet. U stejjer li huma sinonimi u parallel ma' nies li qatt ma tkellmu bejnietom, it's impossible. Hemm wisq kombinazzjoni. I think this is not a coincidence. I think this is a God incidence, and God is saying to this generation, wake up. A time of reckoning is coming. Il-mulej tgħid il-ġenerazzjoni minn raqda spirituali tiegħek. Hemm veru ġenna u hemm veru infern. U x'tażel minn din il-ħajja jekk tażilx il-Ġesu Kristu timxi warajh. Jew tirriġetta Ġesu Kristu u ma timxix warajh u tagħmel dak li trid, xi darba tista' tirrenda konta li. Tista' tieħu gambil, tista' tiggambilja ruħek u tgħid hopefully da kollu bluwa u hopefully ekku. Jekk huwa kollu bluwa m'għandek xejn titlef. Però jekk mhuwiex għal biċċa l-kbira tan-nies ma jkollhomx dak iċ-ċans li jerġgħu jiġu lura. U ma ftit dawk li kellhom iċ-ċans jerġgħu jiġu lura. U dawk li jiġu lura jekk tisma' testimonjanzi tagħhom jgħidulek bil-ħerqa, please, għażel Ġesu Kristu, għax verament hemm il-ver, għax verament hemm ġenna. L-għażla fil